Meta din il-ġimgħa kien mistoqsi mill-ġurnalisti għaliex ma jridx jippreżenta d-dikjarazzjonijiet tal-assi, Robert Abela baqa' jinsisti li dan mhux se jkun qiegħed jagħmlu. U minkejja li l-Kummissarju għall-Standards qed jgħidlu biex ikun trasparenti u jsegwi prassi li ilha ssir tal-inqas 30 sena, Robert Abela sempliċiment qed jiġi jaqgħu jqum milli qed jgħidulu l-istituzzjonijiet indipendenti. Dik id-dikjarazzjoni tal-assi separata minn dik tal-membri parlamentari issir għal fini ta' skrutinju mill-Prim Ministru fuq il-Ministri u s-Segretarji parlamentari u mkien ma jgħidlek li titqiegħed fuq il-mejda tal-Kamra. Qed jgħidlek ippreżenthom mill-aktar fin. Laqgħa xejn hemm ir-ruling tal-Speaker tajjeb li tħares leħ. Mhux talli mera għal kollox it-talba tal-istituzzjoni tal-Kummissarju għall-Standards iżda attakka l-Uffiċċju tal-Ombudsman fejn brabta mar-rapport dwar il-ħabs u tmexxija tal-X dalli l-ewwel saħaq illi faċli toqgħod tirrapporta wara l-iskrivanija u wara għallu x'għandu jagħmel. Jien flok l-Ombudsman impoġġi li nnifsi fiż-żarbun ta' dak li jkun fiċ-ċirkostanza ta' kif kienet dakinhar. Mhux hekk il-ġudizzju. Intant, mistoqsi mit-Times of Malta dwar il-fatt li l-eks propagandista tal-Labor Calzona Navarra mar jistenna lill avukat Jason Azzopardi Abela qal illi ma jħossx illi għandu jkommenta. Fl-opinjoni tiegħek li qed jagħmel Calzona Navarra intimidazzjoni jew mhijiex? Stanjo Navarra għamel dak li hu ħass li kellu jagħmel ma stax għalija illi nagħmel il-kummenti għaj. Kummenti inkwetanti anke fid-dawl tal-fatt li l-Bord tal-Inkjesta Pubblika brabta mal-assassinju ta' Defne Caruana Galizja kien ikkonkluda li l-partit fil-gvern ġew il-Labor kien iffomenta sentiment ta' mibeda u impunità fil-konfront ta' din il-ġurnalista li spiċċaw għamlula bomba taħt il-karozza quddiem il-bib tad-dar. U qatluha. Attakki u diskors perikolus min-naħa ta' Prim Ministru il mhux talli jżomm f'ommu sieket quddiem tal-imġiba, mhux talli ma jridx ikun trasparenti u kontabbli, mhux talli jimmina r-rapporti tal-Ombudsman tal issa daru mal-ħajt qed jaqbad u jagħmel li jrid u jiġi mill-istituzzjonijiet imwaqfin mill-Kostituzzjoni nfisha. Il-Ministru malfejn toħroġ kontra l-Ombudsman u kontra l-Kummissarju għall-Standards. X'tabbieħ dal-ħesil? L-Ombudsman u laqqas kontra il-Kummissarju tal-Standards. Fil-kummenti ma' ruling tal-Speaker. Prim Ministru ma għalfejn qed taħbi, x'għandek x'taħbi, x'tabbieħ dal-ħesil? Francesco Catania, Net News.